Fawla disa s-suktat il-kompilazzjoni tax-xhieda fejn iż-żagħżugħ Benjamin Ketkuti qed jiġi akkużat bil-qtil involontarju ta' Mildred Azzopardi wara li tajret mill-vettura misjuqa minnu fix-xatt tal-Belt Valletta. Fost l-oħrajn ħareġ kif minn fuq il-post ta' traċedja irriżulta li Ketkuti kellu riħa qawwija ta' alkoħol fuqu. Waqt li t-test tal-breathalyzer li sarlu wara instab li livell ta' alkoħol li kellu kien ta' 139.2 mg, jiġifieri mal-5 darbiet iżjed minn dak permessibbli bil-liġi ta' 22 mg. Ittieħedlu wkoll kampjun tal-awrina għal xi traċċi ta' drogi iżda dan irriżulta fin-negattiv. F'din is-seduta ta' tlieta filgħodu preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek xedet il-Maġġur Bernardet Kakija f'isem il-Forzi Armati ta' Malta li qalet li Ketkuti issieħeb magħhom fit-13 ta' Jannar li għadda fejn beda jingħata taħriġ bażiku bħala rekluta filwaqt li ġie kkonfermat bħala gunner fl-10 ta' Ġunju. Mill-ewwel ta' Lulju mbagħad issieħeb fl-Iskwadra Marittima fejn beda jingħata taħriġ fih dan din is-sessjoni. Hawn itqal il-ħiliet tiegħu kienu bażiċi jekk kif kien għadu se jibda jitħarreġ wara r-reklutaġġ għalkemm kien kapaċi jġorrar ma jispara u kienu wkoll ċerimonjali. Xed ukoll is-Supretendent tal-Pulizija mit-taqsima ta' traffiku Nicolas Vella li qal kif fis-27 ta' Lulju għall-ħabta tal-10 ta' filgħaxija seħħ l-aċċident f'xatt il-Barrieri fil-Belt. Mill-analiżi tal-post instab li dakinhar kien temp ċar iżda dlam u triq nixfa b'asfalt ta' kwalità tajba. Hawn il-Pulizija identifikat 3 persuni ta' interess, jiġifieri l-imputat il-vittma Mildred Azzopardi u r-raġel tagħha Alfred Azzopardi li ġie ċertifikat fil-periklu tal-mewt kawża tal-aċċident. Is-Supretendent qal li għalkemm hu ma kellux bodycam peress li kien off duty u esibixxa l-filmati tal-bodycams tal-5 pulizija preżenti. Kompla li ġew identifikati 5 vetturi fosthom is-Subaru Impreza misjuqa minn Benjamin Ketkuti. U spjega wkoll id-dinamika tal-aċċident fejn irriżulta li Ketkuti kien qed isuq veloċità li tvarja bejn 59 u 98 km fis-siegħa. Iżda l-veloċità massima mhux neċessarjament kienet dik fl-impatt. Waqt li ntwerew il-filmati tal-impatt qraba tal-vittma preżenti fl-awla deru viżibilment emozzjonati, b'waħda minnhom saħansitra tispiċċa toħroġ il-barra. Xed ukoll it-tabib forensiku Mario Xerri li qal kif Azzopardi mietet fuq il-post. Filwaqt li mill-awtopsja li saret irriżulta li hi kellha qsim f'ħafna għadam u emorroġiji interni. Il-kawża tal-mewt ġiet stabbilita brabta mal-ġrieħi vjolenti li soffriet fost l-oħrajn f'moħħha u fl-ispina. Intqal ukoll kif ġie eżaminat Alfred Azzopardi li tieħed fit-taqsima tal-kura intensiva li għadu jsofri minn ġrieħi gravi għalkemm m'għadux fl-ITU. Xed ukoll Reeves Ċini li qal li kien jinsab ftit minuti bogħod meta ċemplet ommu tibki u Marja ġara kif xi qraba tiegħu joqogħdu fil-viċinanzi. U kompla li ra l-karozzi fuq il-bankina ftit qabel iż-zebra crossing filwaqt li l-imputat ġablu wkoll xi jixrob mid-dar tiegħu li tinsab fil-viċinanzi. Xed ukoll Simon Bartolo li għandu kamra f'din il-parti tax-xatt tal-Belt li qal li sema karozza ġejja xkanata b'lewn tal-fidda fejn qal li ra titlef il-kontroll minn wara qabel sema l-ħoss tal-impatt fejn Ketkuti baqa' diħel fil-karozzi pparkjati. Hawn Bartolo qal kif umar biex jassisti wara l-mara mal-art u xi ħadd beda jamministra mill-ewwel is-CPR. Raw ukoll ix-xufier konfuż u jiċċaqlaq. Wara li sema tix-xhieda kollha l-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed provi biex l-imputat jitqiegħed taħt attakkuża. Il-każ jissokta fit 30 ta' Settembru li ġej.